Fil-ftit aktar minn is-sena li l-Fondazzjoni Marigold ilha mwaqfa, ittieħdu diversi inizjattivi li permezz tagħhom kienu mejjuna assoċjazzjonijiet waqdiet volontarji li jaħdmu f'bosta oqsma. Meta kienet mistiedna fil-programm Kelmtejn fuq One, Iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, Muscat, tkellmet dwar diversi aspetti ta' din il-ħidma, fosthom dak ma' tfal bl-awtiżmu. Aħna provajna. Għanna tu backbone lill-assoċjazzjoni billi għamilna fundraising u llum il-ġurnata bil-flus li ġbarnilhom dawn daħlu membri ta' Autism Europe. Bekk u mistedin fuq pjattaforma Ewropea, isifru regolarment, iġibu l-informazzjoni li tkun qed toħroġ fuq da' suġġett u jadduha lill-ġenituri li huma membri f'din l-assoċjazzjoni. Organizzazzjoni oħra li tingħata għajnuna mill-Fondazzjoni Marigold hija Special Olympics Malta. Bil-għan jinġabru fondi b'risq Malti li dalwaqt se jikkompeti f'Los Angeles nhar is-Sibt Muscat se tgħum minn Għawdex lejn Malta. Li jinġabru l-flus biex it-tim Malti jkun jista' jikkompeti f'pajjiż daqstant il-bogħod huwa lan ewlieni, iżda hemm skop ieħor wara inizjattiva bħal din. Ħanamilhom ukoll biex is-soċjetà tagħna tibda tkun iktar pożittiva kif tħares. Problemi l-kulħadd jiġru, mart il-kulħadd jinqala u jiġi meta ma tkunx qed tistennih. Imma jekk inti tiffoka u ma tippenikjax u tipprova żżomm kalma, tasal. U hekk forsi nasal. Minn Għawdex għal Malta. M'għandix dubju.